Iktar impjiegi għal dawk qrib il-Gvern Soċjalista. Dan hekk kif l-eks segretarju parlamentari Deborah Schembri inħatret bħala chairperson tal-Bord tal-Appell tal-att dwar il-foster care. Bekk dan huwa l-aktar impjieg riċenti mal-Gvern fost il-ħafna li nataw lil Deborah Schembri fl-aħħar snin. Din il-ħatra ġdida tħabbret fuq il-Gazzetta tal-Gvern biex bekk l-eks segretarju parlamentari responsabbli mill-ippjanar ħadet post Ramona Frento. Hija nħatret mill-Ministru Michael Falzon f'din il-pożizzjoni li mistennija tokkupa għat 3 snin li ġejjin. Michael Falzon huwa l-istess Ministru li Schembri kienet ħaditlu postu lura fl-2016 wara l-iskandlu tal-proprjetà fi Strada Zecca fejn kien inkixef li Marga Farena ingħata proprjetà fil-belt għal prezz baxx ħafna. Fl-aħħar sena u nofs wara li falliet milli terġa' takkwista siġġu fil-Parlament fl-elezzjoni ġenerali tal-2017, Deborah Schembri ngħatat sensiela ta' pożizzjonijiet mal-Gvern għal salarju li laħħaq il-fuq minn 160,000 euro fis-sena, fosthom grazzi wkoll għal direct orders. Fost oħrajn hija ġiet appuntata konsulent legali kemm għall-Awtorità tal-Ippjanar kif ukoll tal-Awtorità tal-Artijiet. Ħadet numru ta' kuntratti mill-Uffiċċju tal-Prim Ministru marbuta ma' Identity Malta kif ukoll intażlet bħala uffiċjal ta' Data Protection b'kuntratt ta' 3 snin. Fl-istess waqt hija wkoll konsulent legali tal-Gvern Soċjalista f'pożizzjoni mogħtija lilha fuq bażi ta' Person of Trust. Pożizzjoni li ngħatatilha ftit ġimgħat wara l-elezzjoni tal-2017 fejn kienet iddawwar aktar minn 60,600 euro fost oħrajn f'konċessjonijiet tal-li tuża l-vettura personali tagħha u tas-servizzi li tagħti lill-Uffiċċju tal-Prim Ministru. Dan ifisser li l-eks Ministru Soċjalista bdiet taqla ma' 3,000 euro fil-ġimgħa. Deborah Schembri hija l-istess persuna li fanqas minn 24 siegħa wara l-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia fuq stazzjon televiżiv ta' tifhem li jekk il-ġurnalisti ma jikdmux il-sinhom ikunu qed jistiednu li tiġrilhom xi ħaġa bħalma ġara lil Caruana Galizia. Hemm ġurnalisti hemm barra hemm nies li jikdbu li jridu hemm bżonn ikunu responsabbli tal-kidbiet tagħhom. Imbagħad se jkun hemm min iħoss li l-liġi li tieħda bidejh. Fl-aħħar xhur Deborah Schembri flimkien ma' Robert Musumeci ħolqu partnership legali fejn fost oħrajn jirriżulta li se jkunu qed joffru servizzi legali anke lill-awtoritajiet tal-Gvern.